Il-fiduċja fil-Kap Nazzjonalista hija l-agħar li qatt kienet, hekk kif tot biss 21.4%. Dan joħroġ ċar fis-sħarriġ tal-Malta Today li juri kif Bernard Grech naqqas il-fiduċja bi 2.2% meta mqabbel mal-aħħar sħarriġ ta' Mejju li għadda. Fil-fatt f'Mejju li għadda Grech kellu l-inqas fiduċja reġistrata fost l-elettorat minn mindu laħaq Kap Nazzjonalista kważi sentejn ilu. Dan minkejja li reġa' ġie konfermat kap ftit tal-ġimgħat ilu. Intant l-istess ħarriġ juri kif il-Prim Ministru Robert Abela baqa' jgawdu fiduċja b'saħħitha fost l-elettorat u rreġistra fiduċja ta' 50.4% biex id-distak fil-fiduċja bejn iż-żewġ mexxejja tela' l-29 punt perċentwal. L-istħarriġ juri wkoll kif il-Prim Ministru għandu l-fiduċja ta' ftit aktar minn 93% ta' dawk li vvutaw lil Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Dr. Abela kiseb ukoll il-fiduċja ta' 6% minn dawk li vvutaw lil Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni u aktar minn 26% ta' dawk li ma vvutawx. Mhux l-istess jista' jingħata l-Bernard Grech li kiseb biss il-fiduċja ta' 60% ta' dawk li vvutaw lil Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Fejn tidħol il-fiduċja f'faxex differenti tas-soċjetà, Bernard Grech ukoll kiseb riżultati ħżiena. Fost il-votanti żgħar, Grech kiseb fiduċja ta' 15% biss, filwaqt li l-Prim Ministru Robert Abela kiseb fiduċja ta' aktar minn 46% taż-żgħażagħ. Fejn jitlu l-pensjonanti il-Prim Ministru jgawdu fiduċja ta' aktar minn 55% filwaqt li l-Kap Nazzjonalista huwa fdat biss minn 31% tal-anzjani. Grech kiseb l riżultat ta' fiduċja fost dawk li għandhom bejn 36 u 50 sena binqas minn 12%. L-istħarriġ jinnota wkoll tnaqqis ta' 3% fil-fiduċja li jgawdi l-Partit Nazzjonalista meta mqabbel ma' Mejju li għadda u bħalissa jgawdu fiduċja ta' kważi 26% tal-elettorat. Min-naħa l-oħra l-Partit Laburista baqa' jżomm fiduċja b'saħħitha li tlaħaq 42%. Intant il-Partit Laburista kiseb riżultati aħjar mill-Partit Nazzjonalista fil-fiduċja fost il-faxex kollha tal-etajiet.